L-Aġenzija Maltija tal-Informatika u t-Teknoloġija il-MITA ħabbret żewġ għotjiet ta' 15,000 euro il-wieħed lil żewġ startups li rebħu l-isfida Startup 15K. Timijiet intalbu jipproponu soluzzjonijiet għal punti kruċjali bħall-iżviluppu l-ippjanar u l-wirt kulturali. It-timijiet rebbieħa huma 2 u kienu preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet fit-tempji ta' Ħaltarxin. It-tim bl-isem Otis qed jaħdem fuq soluzzjoni għal wirt storiku. Lab tiffoka l-aktar fuq l-aspett awdjoviżwali. Min juża jkun jista' jagħżel lingwi differenti kif ukoll itinerarju fejn wieħed ikun jista' jippjana żjara fit-tempji ta' Ħaltarxin aħjar. Qabża kbira mill-metodu użat illum dak ta' tabelli kull 10 passi b'ammont limitat ta' lingwi. Jurgen Kassar għandu 21 sena, huwa student tal-IT fl-Università ta' Malta u tkellem f'isem Otis. U se jkun hemm informazzjoni li hija żjed dettaljata. Din se tkun magħmula b'mod interattiv, bluża ta' audio guides, images, ritratti u anke ritratti tal-passat u modelli 3D li n-nies jistgħu jimmanipulaw fuq il-mobile tagħhom. Il-kap tal-ICT fih dan Heritage Malta, Noel Zamit, qal li l-użu ta' dan l-app fit-tempji ta' Ħaltarxin iwitti triq għal proġetti oħra. M'hemm l-ebda dubju li l-istess framework u l-istess struttura ta' din l-app nistgħu nesportaw għal tempji oħra, għal siti oħra. It-tim bl-isem Lumi qed jieħdu ħsieb soluzzjoni relatata mal-iżvilupp u l-ippjanar. L-app tagħhom ser tkun qiegħda tippermetti lill-individwi jirrapportaw attività legali. Barra minn hekk ċittadini jkollhom aċċess għall-informazzjoni dwar applikazzjonijiet minn fuq l-smartphone. Iċ-Chairman tal-MEPA Vince Kassar tkellem dwar ir-rilevanza ta' din l-app. In-nies li għandna impjegati fil-MEPA orajt jagħmlu jaraw l-applikazzjonijiet u xajdulu, ma mhux dejjem ikunu konxji forsi ta' dak li jkun qiegħed isir hemmhekk fuq il-post. U allura dit-teknoloġija qegħdin iżjed indaħħlu kważi tajt qed iddaħħal il-popolazzjoni miegħek biex tkun tista' tgħinek ukoll. Il-fondi kienu meħtieġa kif spjega Steve Cortis kelliem għall-grupp Lumi. Il-fondi ħanużawhom biex intejbu l-app iktar u forsi anke nkomplu nkabbru it-tim. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li din hija prova oħra li l-amministrazzjoni pubblika tista' tgħin biex tinċentiva l-innovazzjoni u l-intrapriża.